Ġejna ngawdu din il-festa. Dan kien il-messaġġ li diversi persuni għaddewna kif kru ta' dan l-istazzjon tkellem magħhom waqt li kienu f'Marsa Xlokk għall-festa ta' San Girgor. Il-maġġoranza ta' dawk preżenti għallulna li niżlu jduru l-monti li jarma kull nhar ta' ħadd iżda li f'San Girgor ikollu aktar bejjija biex imbagħad waqfu f'wieħed mill-bosta ristoranti tul ix-xatt biex kielu l-ikla ta' nofsinhar mal-eżiż tagħhom. Dan sqarruh magħna waqt li kienu qegħdin iduru mal-Monti Xlokkajr. Issa noqogħdu nduru naqra hekk u nimxu niklu xi ħaġa l-aqwa ħaġa. Qegħdin naraw x'kan nixtru. Dal-għoddu bdejna bil-kafe u l-pastizzi, issa nduru għaw fuq il-monti u bħat mor nieklu. Mindu kont żgħira l-mami kienu jġibuna ma tal-kappella dak iż-żmien tal-ħamrun tad-doluri. Mbagħad bdejt nikber u bdejt inġib it-tfal. Insomma, u sabiħ temp sabiħ ħafna. Le, sabiħ. Anka tara dal-kummerċ għaddej u turisti hija ħaġa pożittiva. Waqt li kienu għadin jinxtraw ġogi ġodda għat-tombla ta' wara, slitna wkoll ftit kummenti minn dawk li kienu qegħdin jilagħbu fil-pjazza ta' Marsa Xlokk u ma tkellmu magħna dwar kif kienu qed iqattaw il-ġurnata. Nxarbu u nieklu nilabu naqa' tombla. Nilabu t-tombla, issa mbagħad imorru niklu l-fenek. Nilabu t-tombla, mmorru niklu fenek. Ħana jieni li niġi kont għadni għarusa, dejjem ġejt. Kull sena ftiha maħuti, is-soltu nkunu erba' ma tnejn ma jfilħux ġiena tnejn wis. Hi qed nilab it-tombla u knirbaħ nixxilek drink.